Żewġ anzjani tilfu ħajjithom wara inċident ta' traffiku li seħħ fi triq ir-Rabat in-Nadur Għawdex. L-inċident seħħ għall-ħabta tal-11 ta' bil-lejl tal-ħant fl-inħawi ta' Xħajma wara impatt qawwi minn quddiem bejn Suzuki u van tat-tip Peugeot. Is-Suzuki kienet misjuqa minn anzjan ta' 68 sena residenti ix-Xara Għawdex. Miegħu kellu mara ta' 73 sena li wkoll tgħix ix-Xara. Il-koppja Ingliża li kienu rtiraw lejn il-gżira ta' Tliet Għoljiet ġew ċertifikati mejta fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-karozza l-oħra kienet misjuqa minn żagħżugħ ta' 25 sena mill-qala li sofra ġrieħi gravi. Għax raġuni żewġ karozzi ħabtu wara li kienu għaddejn lejn direzzjoni opposta. Inkjesta maġisterjali titmexxa mill-Maġistrat Ġewwen Vella Kuxkieri u ħatret diversi esperti sabiex jassistuha filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.